Jiena dejjem ivvutajt il-Partit Laburista. Sewa. Ma nistax nemmen jiena. Għal xiex ivvutajt. Dal-ħmieġ kollu u l-iskandli li bdew ħerġin. Ma nistax nemmen. Din hija parti minn telefonata ta' persuna illi stqar li għandu twemmin Laburista u li wera d-disappunt li qed iħoss mill-gvern, l-istess gvern li vvotalu fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Din l-istess persuna li ħasset il-bżonn li taqsam l-opinjoni tagħha waqt il-programm Issues fuq Net FM qalet ukoll li bħala hemm ħafna li fl-elezzjoni ġenerali li jmiss se jivvotaw lil Partit Nazzjonalista għaliex iħossuhom imweġġajn u diżappuntati għal mod kif qed imexxi l-gvern ta' Robert Tabela. Matul il-Kunsill Ġenerali li sar ftit tal-jiem ilu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għamel appell ġenwin lil dawk kollha li anke għandhom twemmin differenti sabiex jingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista ħalli jaħdmu flimkien u pajjiżna jerġa' jikseb lura dak li verament jistħoqlu. Marija Franca Lanza, Net News.